Id-deputat Awċi Elix Borġ li tikkontesta għal kariga ta' kap nazzjonalista għall id-dejn multimiljonarju tal-partit ma jaraħx bħala problema. Waqt li One News informat li dan id-dejn fost iżjed problemi finanzjarji serji jammonta għal madwar 50 miljun euro, Borġ li jittama li jerbaħ l-elezzjoni kontra Adrian Delija fis-6 ta' Settembru li ġej fl-aħħar xhur qal li jafda l-eks Ministru Tonio Fenek biex jamministra il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. F'attività oħra tiegħu fil-Furjana bħala parti mill-kampanja elettorali se twassal biex jinħatar is-suċċessur ta' Bernard Grech li rreżenja f'Ġunju li għadda, Borġ għalhekk meta mistoqsi fuq il-pis tad-dejn. Dejjem isemmuli il-problema tad-dejn tal-partit. Però jiena li ma narix problema. Dan fl-istess ħin li qal li fl-ewwel ġimgħa li jkun kap nazzjonalista se jdur fuq il-Partitari Nazzjonalisti biex jagħmel il-ġbir ħalli jkollu il-fondi għall-elezzjoni ġenerali. Fl-ewwel ġimgħa li nkun kap tal-Partit Nazzjonalista ser nagħmel crowdfunding. Crowdfunding għall-elezzjoni ġenerali. Proposta simili kien għamilha wkoll Bernard Grech meta ikkontesta kontra Adrian Delija fis-sajf ta' 5 snin ilu, waqt li taħtu bejn l-2020 u din is-sena il-problema tad-dejn tal-partit baqgħet tigrava. Grech kien ġabar il-fondi għal kampanja elettorali personali tiegħu imbuttat mill-establishment nazzjonalista li spiċċa qaċċat lil Delija minn kap. Illum il-ġurnata fej wara il-kampanja tiegħu hemm l-istess Bernard Grech u niesu, id-deputat Awċi ħareġ mill-ġdid b'din il-proposta tal-crowdfunding sa nittant għal ħinijiet twal kliem Elix Borġ ukoll kien ankrat fil-passat. Jiena kburi bil-passat glorjuż tal-Partit Nazzjonalista. F'din l-intervista, Elix Borġ qal li jrid jirbaħ lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Partit Laburista waqt li għallaq b'ton isteriku u bl-innu nazzjonalista. Jiena tħalt għalija għaliex irrid nirbaħ lil Robert Abela. Irrid nirbaħ lil Partit Laburista. Viva l-Partit Nazzjonalista!